Il-Maltin huma fost l-aktar nies fid-dinja li jgħixu ħafna. Dan ħareġ minn studju li wettqu riċerkaturi tas-sit Our World in Data fl-Università ta' Oxford li poġġew lil Malta fis-7 post minn fost il-pajjiżi kollha tad-dinja li għandhom il-popolazzjoni tagħhom tgħix fit-tul. Fil-fatt skont dan l-istħarriġ il-medja ta' kemm jgħixu n-nies f'pajjiżna kienet ta' kważi 84 sena. Ir-riċerka uffiċjali li saret fl-2021 turi li fl-ewwel post hemm Monaco bin-nies ta' dan il-pajjiż xkejken jgħix sa kważi 86 sena. Wara hemm Hong Kong, il-Macau, il-Ġappun, l-Awstralja u l-Isvezja, wara Malta mbagħad hemm il-Korea t'isfel, Liechtenstein u n-Norveġja. Pajjiżi kbar bħar-Renju Unit u l-Istati Uniti ma klassifikawx mal-ewwel 30 pajjiż fuq il-lista. Fir-Renju Unit in-nies jgħixu sa medja ta' aktar minn 80 sena u għalhekk il-pajjiż jinsab fl-34 post fuq il-lista. L-Amerika tinsab fid-69 post bin-nies jgħixu sa medja ta' 77 sena. Ir-riċerkaturi qalu li wieħed mill-fatti ewlenin għaliex in-nies jgħixu ħafna hija s-saħħa u kemm il-qasam tas-saħħa f'dawn il-pajjiżi huwa wieħed effiċjenti u professjonali. Fuq in-naħa l-oħra tal-lista hemm il-pajjiżi li għandhom in-nies tagħhom li jgħixu lanqas fid-dinja, fil-maġġoranza tagħhom pajjiżi Afrikani. Fl-aħħar post hemm iċ-Ċad bin-nies ta' dan il-pajjiż jgħixu medja ta' 52 sena, wara minn Niġerja, il-Lesotho, is-Somalja, il-Mali u oħrajn. Ir-riċerka wriet kif aktar ma jgħaddi żmien in-nies qed jgħixu aktar minħabba li s-servizzi tas-saħħa qed jitjiebu madwar id-dinja. L-aħħar studju dwar kemm huma mistennija jgħixu fit-tul in-nies kien sar fl-2015 u wera li l-Kanada u pajjiżi Ewropej qabżu l-età ta' 80 sena filwaqt li l-Afrikani jgħixu sa medja ta' 50 sena. Fl-aħħar snin iż-żieda fir-rata ta' nies li jgħixu aktar naqset f'pajjiżi fejn ras għal ras in-nies għandhom dħul ogħla.